Nistenna kont u hekk naħseb se nibqa' biż-żieda fil-popolazzjoni, is-sistema tas-saħħa mhijiex tlaħħaq. Dawn kienu uħud mill-kummenti li dderu fuq il-midja soċjali b'reazzjoni għal storja pubblikata mill-midja laburista, preferenza għal operazzjonijiet li jsiru fil-ħdud u l-lista ta' stennija. L-istorja ta' propaganda saret biex tipprova taffi xi ftit mill-ħsara enormi li ħalla l-iskandlu ta' 3 sptarijiet bid-dil jitqies mill-qorti bħala wieħed fraudolenti. Iżda minkejja l-propaganda ta' One News, in-nies kienu ċari fi kliemhom il-mirakli li tisiru mit-tobba u l-infermieri fl-isptar żgur mhux bil-flus li tajna l-steward, boħrajn jgħidu li it-tajjeb li kellna taħ lil-barranin. Dawn kienu biss ftit mill-ħafna reazzjonijiet kif diversi persuni fakru li l-gvern regala 400 miljun euro lil frodist barrani biex dan ħalla l-isptar Salluqa Barumbara. Persuna oħra kiteb illi kieku l-Vitals u Steward bnew l-isptar ta' Għawdex u rranġaw dak ta' Salluqa u Keren Grek kieku l-pis fuq Mater Dei ilu li tnaqqas. Raġel ieħor kiteb li s-sistema tas-saħħa Maltija dejjem faħħara imma biż-żieda eżaġerata tal-popolazzjoni mingħajr pjan is-sistema mhijiex tlaħħaq. Oħrajn qasmu l-esperjenza tagħhom fejn marru biex jagħmlu l-ġibs fil-weekend iżda qalulhom li s-sibtu l-ħadd ma jsirux. Persuna oħra qalet l-istennija ilha mhux ħażin u l-pazjent itipat il-konsegwenzi. Buħud jgħidu li ilhom sentej jistennew għall-operazzjonijiet u d-dewmien iżda qiegħed ikompli dejjem jiżdied. Is-sitwazzjoni fl-isptarijiet ilha tiddeterjora snin sħaħ bil-President tal-Union tal-Infermieri u l-Qwiebel fl-aħħar sigħat ikkundanna l-mod li bih il-Gvern qiegħed ikompli jberbaq il-flus tal-poplu Malti u Għawġi biex jaġevola lin-nies tal-qalba u ma jagħtix każ liż-żgħir. F'post fuq il-midja soċjali Paul Paċ tefa' dawl fuq il-fatt li l-Gvern sab eluf ta' euro biex iroxx l-4 ex-deputati tal-Gvern iżda l-infermieri u l-Qwiebel m'għandux ċenteżmu.